L-ambjent huwa dritt u mhux lussu u għalhekk bħala politiċi għandna naraw anka kif dan jaffettwa in-nifs li nieħdu u l-kwalità tal-arja u anka il-kwalità tal-ilma baħar. Hekk sostna x-Shadow Minister tal-Enerġija u l-Ambjent Markent Nisammut waqt il-programm Vjova. Dan anka fid-dawn li f'dawn l-aħħar ġimgħat diġà kien hemm numru ta' bajjiet ikkontaminati fosthom dik fiż-żona ta' dawret il-qalb mqazza f'Birżebbuġa, il-bajja ta' Taġbiex u anka l-bajja tal-Azzanin f'San Pawl il-Baħar. Markent jagħmel referenza wkoll għal kif it-tiġdid fl-istituzzjonijiet ma semma xejn fid-diskors tal-President li jkun miktub mill-Gvern u saħaq li hemm bżonn numru ta' riformi biex tissaħħaħ id-demokrazija. Laqatni illi ma jissemma xejn fid-diskors tal-President fejn tidħol il-governanza tajba, fejn tidħol il-ġlieda kontra l-korruzzjoni, fejn jidħol ntejbu l-istandards ta' governanza f'pajjiżna. F'dawn is-snin kellna diversi istanzi fejn dawn marru lura, fejn kien hemm stejjer illi tapnu mhux biss lill-individwi ma mbagħad jispiċċaw itapnu il-politika b'mod wiesa, għax fl-aħħar mill-aħħar in-nies jibdew jitilfu l-fiduċja fil-politika u fl-istituzzjonijiet u jiena naħseb li f'din leġislatura hemm ħafna xogħol x'isir f'dan il-qasam. Tenna li hemm bżonn numru ta' riformi biex jissaħħu kemm l-istituzzjonijiet kif ukoll l-istandards tal-governanza tajba u l-mod kif titħaddem id-demokrazija f'pajjiżna, fosthom anke permezz ta' riformi fuq il-mod kif jitħaddem il-Parlament. Anke l-istandards tal-governanza u l-mod kif qed titħaddem id-demokrazija f'pajjiżna. Jiena semmejt għandha xi punti fid-diskors tiegħi bħala replika d-diskors tal-President fosthom il-mod kif jiffunzjona l-Parlament. Ħadd pjaċir nisma' tal-Speaker tal-Kamra jgħid illi ħajkunu illi qed jinbutta l-qudiem tibdil li għandu jsir fl-standing orders anke biex il-Parlament jiffunzjona aħjar. Markent Nisammut tkellem ukoll fuq il-mudell ekonomiku u dwar il-bżonn li dan jimxi lejn wieħed iktar ta' kwalità u mhux kwantità. Aħna ħanagħmlu l-almu kollu tagħna biex dawn bħala oppożizzjoni nimbuttaw il-Gvern jaġixxi fuqhom fosthom fuq il-bidla fil-modell ekonomiku illi naraw illi mmorru għal iktar kwalità milli kwantità. Xi ħaġa li d-diskors tal-President isemmija l-programm tal-Gvern isemmija, ovvjament irridu narawha issa titwettaq xi ħaġa l-oppożizzjoni ilha titkellem dwarha. Markent Nisammut sostna wkoll li l-politiċi għandhom responsabbiltà li jmexxu b'eżempju u responsabbiltà li jieħdu d-deċiżjonijiet fejn il-ġid komuni ikun fil-qofol. Aħna bħala xogħolna wkoll fl-oppożizzjoni r-rwol tagħna huwa nżommu l-aġir tal-Gvern taħt skrutinju illi nesponu n-nuqqasijiet u nikkritikaw fejn hemm bżonn u li wkoll nippreżentaw ruħna mhux biss bħala oppożizzjoni serja imma b'dak li nipproponu nwasslu l-qudiem biex nuru li aħna oppożizzjoni serja llum imma wkoll gvern b'saħħtu ta' għada. Min-naħa tiegħu il-Ministru Imbonnici saħaq dwar ir-rispett fil-Parlament u tenna l-kritika m'għandix issir fuq livell personali imma fuq livell professjonali. Dwar dan l-argument Markent Nisammut talab għar-rispett anke fir-rapportaġġ tal-Kmamar tal-Aħbarijiet.